luttu fid-dinja mużikali wara il-mewt tal-mużiċist u kantant Jesmond Tedesco Trickas fl-età ta' 59 is-sena. L-aħbar ingħatat minn neputija tiegħu, il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola, isejħitlu superstar u persuna li kien iġib tbissima fuq wiċċ kull min kien ikun madwaru. Fil-karriera mużikali tiegħu Trickas baqa' magħruf għax-xogħol li jagħmel mal-grupp mużikali Freeway fis-snin 80 kif ukoll għal verżjoni satirika bil-Malti ta' Hotel California. Fl-1999 Trickas kien rebaħ il-Festival tal-Anja tal-Poplu bil-kanzunetta Il-Karrakka. Apparti li kien kitarrist bravissimu, Trickas ħadem ukoll fit-televiżjoni, inkluż għal dan l-istazzjon bil-programm Television, kif jispjega l-ex-chairman ta' Medialink Pier Portelli. Kontatlu biex jiġi u jikteb kanzunetta jew tnejn fil-ġimgħa ta' protesta. Jekk is-suġġett kien ikun fuq il-prostituzzjoni kien jikteb fuq hekk u kien liberu dejjem u ħalli għalih biex jagħmel daw il-kanzunetti vera sbieħ. U l-erf tiegħu dejjem kien jispirani. Min se jindaħal lili jekk jien irrid nibni id-dar tiegħi forma ta' knisja żgħira? Trickas kellu anke karriera bħala attur fosthom fis-serje Anġli u Grammi fil-waqt li fuq il-palk interpreta bosta karattri differenti f'musicals bħal 7 Ġunju, Żeża tal-Flagship, Rewwixta tal-Bdiewa u anke Scrooge. Dak iż-żmien kont għaddiet ferin. ċempiltlu xi xarajlu tliet xorilu ċempiltlu għatlu ġest għatlu interessak jew Tricks għax jiena kont ngħidu Tricks. Għatlu interessak tuħu sehem fiż-żeża, għallu l-main part, għallu ma nifloħx ta' għatlu le. Għatlu kull mandek għatlu għandek xena waħda flimkien ma' Frida, għatlu għandek kanzunetta. Għallek tuħu xsibi niġi. Ġi għal-reading, dajna rehearsals, ġi għal-photo session, jidel li ma kienx 100% b'saħħtu, imma kien willing u kellu id-determinazzjoni illi jerġa' jitla' fuq l-stage fit-Teatru Manuel f'Ottubru li ġej, imma ma rnexxilux miskin. Jekk kien hemm xi ħaġa li f'Jesmond nibqa' niftakar huwa l-mod li kif kien iwassal il-messaġġ b'mod tongue in cheek, b'mod naqra nkejjus, imma fl-istess ħin qatt ma beża' jien nagħmel ħafna l-affarijiet li jagħmelu fi żmienu it was very daring. Ġifieri jien li ġejt wara u nagħmel ċerta affarijiet laqqas nimmaġina ġifieri nagħmel l-affarijiet li fi żmienu kienet jagħmelu. Fost il-mijiet ta' messaġġi li ħarġu fl-aħħar sigħat kien hemm dak mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech li wassal il-kondoljanzi lill-familja ta' Trickas u sejjaħlu mużiċist illi dejjem ferraħ bil-mużika tiegħu. Daqshekk ħodd staf il-malla